il-kummenti tiegħek dwar il-fatt li hemm żvilupp fuq il-Segretarju Parlamentari Franco Menċi għalli b'mod immedjat issa se jwaqaf il-private practice u xejn. Il-ħsieb kien li la darba seta' kien hemm lok għal fraintendimenti u miżinterpretazzjonijiet, Dr. Menċi qabel mal-ewwel li jwaqqaf anke jekk jista' jkun hemm pazjenti li ħajbatu ma li jwaqqaf l-interventi kollha tiegħu. Inti ma taqbilx jew taqbel magħha? Naħseb li hija deċiżjoni għalija la darba kien hemm min ipprova jistrumentalizza s-sitwazzjoni kif inhi dal-waiver temporanju li kien hemm. Dr. Muscat. Is-sitwazzjoni hija waħda fejn kien hemm il-waiver, il-mod ta' kif ġiet strumentalizzata kienet waħda li tat impressjoni fil-fema tiegħi żbaljata u Dr. Menċi qabel mal-ewwel li jkun l-aħjar li fil-fatt iwaqqaf. Li fil-fatt iwaqqaf dan kollu. Dr. Muscat, il-fatt li tajt il-waiver ifisser li inti aċċettajt li l-Ministri u s-Segretarju Parlamentari jiksru l-kodiċi tal-etika? Il-fatt li tajt il-waiver jfisser li jien nifhem illi meta għandek pazjent u sitwazzjoni fejn Dr. Menċi per eżempju diġà qegħdin nafu mill-inqas każ wieħed fejn każ ma kienx irreferut il-Dr. Menċi u l-pazjent ħajkollu jsifer barra minn Malta. Jien il-ħsieb tiegħi kien il-pazjenti m'għandhomx għalfejn ibatu minħabba li kien hemm qed jipprova jistrumentalizza dan kollu u anke b'mod ipokrita fil-verità għax pereżempju f'idejja issa għandi dokumentazzjoni li turi li ex-ministru kellu kuntratt ta' konsulenza ma' kumpanija tal-gvern f'ismu personali. Minu? Ex-ministru. Għidilna minu? Ex-ministru. Għidilna minu, Dr. Muscat. Issa ngħidu minnu meta jkun il-waqt. Ex-ministru qed ngħidlek kellu kuntratt ta' konsulenza ma' kumpanija tal-gvern f'ismu personali. Beda dal-kuntratt minn qabel ma sar ministru u kompla f'ismu personali wara li sar ministru. Jiġifieri dik kienet ħaġa tajba skontin? Assolutament, ma nistanix kritika fir-rigward ta' persuna li qed iħares l-interessi tal-pazjenti minn min qed ikollu kuntratt ta' konsulenza fuq affarijiet li m'għandhom x'jaqsmu ma' pazjenti, anzi affarijiet totalment differenti bħalli kieku xi ħaġa puri whiter than white ġeħ kemm hemm. Inti kont bilti ġifieri qed tajt għax kien strumentalizzata. Deċiżjoni ttieħdet għax kien strumentalizzata jew għax inti ma qbilx li għandu jagħmel il-operazzjoni li jistgħu jsiru minn ħadd ieħor, mhix xi ħaġa ta' expertise tiegħu biss. Dr. Menċi qed jagħmel phasing out tal-practice tiegħu. Qed jara kif qalli hu m'għandix għalfejn niddubitaħ biss pazjenti fil-katarretti li kienu diġà marru għandu kienu minn qabel miegħu qiegħed jagħmel phasing out u qed jitrejnja nies dak li għandu x'jaqsam mal-laser technology u qed jagħmel fejn huwa wieħed minn żewġ persuni sa fejn naf jien li jagħmlu sallum il-ġurnata u qed jagħmel operazzjonijiet illi jekk msejjer żball cross cornea operations jgħidulhom illi llum il-ġurnata jagħmelhom u biss fil-pajjiż u qed ngħidlek illi diġà kellna sitwazzjoni mill-inqas waħda fejn pazjent kellu s-saħħ jkollu jibda jsifer, jkollu nibdew insifru n-nies għax Dr. Menċi mhux ħajbqa' jagħmel dawn l-operazzjonijiet. Okay? Thank you. Thank you. Ġama.